L-senior management jaqtawlhom 10% u l-bdoti 90%. Id-dikjarazzjonijiet li għamlu l-Ermalta u l-Ministru Silvio Xkembri huma fażulli. Dan saħqitu l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-bdoti tal-Ermalta wara li l-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri li għandu l-Ermalta taħt il-portafol tiegħu saħaq li xi ħadd qed jipprova jagħmel hijack mill-linja tal-ajru. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Ermalta jew b'xi mod jagħmlu l-Ermalta tagħhom. Il-bdoti qalu li dan id-diskors tal-Ministru huwa wieħed mhux f'postu fid-dawl taċ-ċirkostanzi li sabu ruhom fihom l-impjegati tal-Ermalta ħaddiema li minn dejjem wettqu dak mitlub minnhom b'diliġenza li ma bħala. L-Alpa spjegat li lura fl-24 ta' Marzu jiġiet imsejħa flimkien ma' unions u assoċjazzjonijiet oħra għal laqa urġenti mal-kap eżekuttiv tal-linja tal-ajru nazzjonali. L-Alpa saħqet li l-aġir f'din il-laqa kien l-ewwel indikazzjoni dwar kif l-affarijiet kienu ser jimxu b'gideb u erq. L-assoċjazzjoni saħqet li l-Ermalta ħejjiet pjan maħsub minn qabel u użat l-iskuża tal-COVID-19 bil-għan li tixħed fil-ġemp il-collective agreements li ġew firmati madwar sentejn ilu. Il-bdoti użaw kliem ibes ferm u ddeskrivew lil kap eżekuttiv tal-Ermalta bħala persuna li għandu imġiba ta' predatur u opportunist. U f'nofs din il-krisi finanzjarja li għaddejja minna l-linja nazzjonali tal-ajru, il-ħaddiema qed idawru l-attenzjoni tagħhom fuq nies li ddaħlu fl-aħħar xhur mal-kumpanija fosthom il-preżentatur laburista Karl Stanjo Navarra. F'Marzu inti bħala uffiċjal fih dan l-Ermalta ħadd il-paga sħiħa tal-Ermalta. Jekk taħsib xi dinja tal-mistħija anke fid-dawl tal-fatt li l-ħaddiema ġew sfurzati jieħdu paga ħafna inqas u llum saħansitra ġew majra li ħajġekjaw il-kumpanija. U min qallek li ħadtek? Għandna l-informazzjoni fidejna, Karl. Eċek l-informazzjoni tiegħek ħaġa kellimni. Jiġifieri inti titxħaddin ħanibdew minn. Jien qed ngħidlek iċċekk l-informazzjoni tiegħek mhux tiegħi biss ta' kulħadd. U tkollok ir-risposta. Hemm inti qed tixħadha ġifieri Karl għaliex jien qed ngħid. Għandna din ħanoħorġu l-informazzjoni inti qed tixħadha iva jew le. Ġurnalist posta l-affarijiet tiegħek qabel il-homework tiegħek. Meta tiċċekkja l-paġi tal-ħaddiema tal-Ermalta, iċċekkja dak li qed tajt. Ringrazzjak. Karl, permettili Karl. Karl, tatax Karl. Jien inċempillek ix-xaqtik fuq il-paga tiegħek. Mistoqsi direttament minn Net News, Stanjo Navarra ma ċaħax li nagħta l-paga sħiħa għax-xahar ta' Marzu u iddaħħal fl-Ermalta is-sena l-oħra paga ta' 40,000 euro fis-sena. Fl-istess waqt għadu jippreżenta programm ta' propaganda partiġjana kuljum fuq il-medja laburista.